L-għażla tas-sibt li ġej għandha tkun ibbażata fuq fattur ewlieni illi jkollna garanzija ta' xogħol. Huwa dan dak li għandhom iżommu quddiem għajnejhom nhar is-sibt li ġej l-eluf ta' persuni illi għadhom ma ddeċidewx u l-eluf ta' first time voters. Ekstqar il-Prim Ministru kap tal-Partit Nazzjonalista Lorenz Gonzi meta s-sibt filgħaxija kien qed jindirizza laqgħa taħt it-tinda fir-Rabat. F'5 sekondi ser tiddeċidu għal 5 snin. Qisu li dik id-deċiżjoni tkun ġenwinament l-aħjar waħda għal pajjiżna u ġenwinament l-aħjar waħda għalikom. Jien li nista' ngħidilkom huwa da. Aħna tal-Partit Nazzjonalista flimkien qegħdin noffru lilna nfusna li nerġgħu inkunu ta' servizz għal poplu Malti u Awċi kollu. Il-Prim Ministru tkellem dwar l-importanza li f'pajjiżna nibqgħu nieħdu deċiżjonijiet għaqlin u biss gvern għaqli li jkun kapaċi joħloq ix-xogħol, iżomm is-saħħa b'xejn u jżomm l-investiment massiġġ fl-edukazzjoni. Fil-5 snin li ġejjin irridu nieqpaw gvern ta' pajjiż li jieħu id-deċiżjonijiet l-għaqlin li nżommu il-finanzi fis-sod. Il-Prim Ministru fisser kif bitmexxija għaqlija fl-aħħar 5 snin irnexxielna nevitaw id-diżastru ekonomiku li kellhom pajjiżi bħal Spanja, il-Greċja, l-Irlanda, Ċipru u l-Portugal. Fost l-interventi li saru fir-Rabat tkellem James Ellul li huwa student fil-Junior College u għara fil-passi kbar li qed isiru fil-qasam edukattiv b'investiment dirett fl-istudenti. Tkellmet ukoll Doris Sammut li hija self-employed u li semmiet l-importanza li min jinsab fin-negozju jkun dejjem innovattiv fil-waqt illi spjegat kemm huwa importanti li aktar żgħażagħ jiftħu biżniess tagħhom.